Fi żmien fejn il-familji huma l-iktar fil-bżonn, il-Gvern għażel li jaqta' mal-1,400,000 € minn fondi relatati mal-familja. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlieni laburista għall-politika soċjali Carmelo Abela qal li l-fatti juru li l-Gvern mhux minnu li jagħti importanza lill-familji minkejja l-għajta tiegħu li huwa qrib il-familji. Nisab sorpriż li l-Gvern għażel propju anke l-qasam tal-familja biex jagħmel dat tnaqqis minnu. Ġifieri kienet responsabilità tal-Gvern Malti minn fejn inaqqas. L-ikbar tnaqqis kien fil-fondi allokati li 3 aġenziji, dawk tas-setqa, appoġġ u sapport, fejn il-flus allokati tnaqsu bi kważi 700,000 €. Tnaqqis ieħor sar fil-programmi Fejda u Ġarantid. Dawn huma żewġ tidjar li jieħdu ħsieb tfajliet bi problemi soċjali u fil-bżonn. 100,000 € tnaqsu wkoll mill-fondi għal High Support Services li huwa servizz ta' għajnuna soċjali mat-tfal. Il-kelliem laburista qal li b'dan it-tnaqqis il-Gvern qed jibgħat messaġġ negattiv li mhux veru jinteressah mill-familji u minn dawk fil-bżonn għaliex mal-ewwel opportunità li kellu naqqas l-allokazzjoni iddedikata lilhom. Issa li bdejna s-sena diġà u kien hemm forsi anke ċertu projections ta' kif se jintefqu l-fondi, f'daqqa waħda irdu jmorru lura u jgħidu maħna minn fejn se naqsu, mela kemm se nagħtu anqas servizzi, kif se naqtaw il-waiting list li hemm.